U llum il-mulej irxoxt xi jrid jgħidilna. Jrid jgħidilna li aħna l-komunità li temmen fih imsallab urxuxtat ma nistgħux ninsew li l-qawmin tiegħu huwa ħaġa waħda mal-misteru tal-mewt tiegħu. Hija risposta feliċi li nixtiequ l-koll għal kull wieħed waħda minna f'kull tip ta' ċirkostanza. Dan il-misteru ta' dan il-lejl qaddis huwa l-mument fejn il-Knisja titlob li jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fi dnub u jimtela bil-ferħ kull min hu mnikked. Fi kliem ieħor, dan il-lejl qaddis huwa lejl ta' tama. Huwa lejl li jiġi biex jagħmlilna kuraġġ. Huwa stedina lil kull persuna ta' rida tajba biex tħares lejn il-futur fid-dawl tal-mulej imsallab urxuxtat. Il-komunità nisranija taf li l-mulej tiltaqa' miegħu misallab f'ħutna li għandhom l-iżjed bżonn. Għaliex hu għadu msallab f'dawn ħutna u jirxoxta fihom permezz tal-imħabba tagħna. Jekk dan l-għid irid ikun ġie għal xi ħaġa, jalla jiġi biex dan il-misteru tal-għid bil-qawwa tiegħu jgħinna biex jinqeret il-ħażen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa' fi dnub u jimtela bil-ferħ kull min hu mnikked.